Balzan ġew miżmuma fid-drota mingħajr gols kontra Gżira biex bekk il-kampjonat BOV Premier infetaħ beraħ issa dawn jinsabu biss punt fuq l-eqreb rivali tagħhom Valletta. Barra minn hekk ġiem oħra Balzan se jkunu mingħajr Bojan Kaljevic fil-logħba kontra Belkirkara wara li dan intwera karta safra fil-partita ta' nhar it-tnejn. Appena għaddew 6 minuti Balzan resqu viċin meta Alfred Efjong waqqa bir-ras lejn l-istess Kaljevic li bdaru lejn il-lasta prova rovexxata iżda falla l-mira biżbrix. 4 minuti wara Ndubizi Okoye risponda l-Maroons b'xutt minn barra l-kaxxa li kien iddevjat f'korner. Fit-22 minuta reġa' kien Okoye li ven xut minn barra l-kaxxa imma sab lil Janusevic attent li kien veloċi niżel minn fuq l-lemin tiegħu biex dawwar f'korner. Fit-62 minuta Fjong niżel ballun tajjeb u prova bid-dawra xut li iżda għadda ftit għoli. Fl-azzjonijiet kollha li segwew għalkemm iż-żewġ timijiet pruvaw li setgħu id-defiżi rispettivi dejjem ħarġu minn fuq u kienu superjuri fuq l-attakkanti rispettivi tagħhom biex il-partita intemmet fid-draw meritat ta' xejn b'xejn.